kollox sew ħbib tiegħi. Jiena George, tlandej tal-mulej, dejjem inħof, dejjem għaddej. Qiegħed il-mosta fi triq Snajja u Sander jixxaħxaħ fuq xi bajja. Bajja. George jaħasret ħawwa triq Snajja l-imsida. Sander, ma milx ħażin, kważi ngħidlek li dħalt li bil-fejn. Bisem wieħed il-qatna żewġ postijiet u sejjer fit-tielet wieħed ħalli ma naqlax inkwiet. Ġejt fil-villaġġ illi bi-Snajja imfawwar biex forsi tiġi sawn lejlek inħajjar. Jien? Niġiju. Għalik ukoll, imma l-pubbliku ġenerali illi kif qed tara il-post issa nbidel totali. Ejja nduru dawra mal-artisti li fih, illi bidejhom tant joħolqu affarijiet sbieħ. Jekk il-ħġieġ inti jaffaxxinak, ara l-artist illi b'sena jiffurmah. L-artist jonfoħ jifforma xi vażun, jikkrea biċ-ċarti grazzi għall-pulmun. San Giuseppe kien? Mastru Daxxa. Bravo, Mastru Daxxa, ara jien għal snaf nagħmel kaxxa. Mastru Daxxa injama jara u jagħmel kull xorta ta' amara. Hawn minn fuq l-injam skultur, bil-formatur, jew bit-tornidur. Jew xi frejma l-pittura jew ritratt biex twaħħlu ma' ħajt u tiftakar f'xi ħadd. Thank you. Sen oħra taċ-ċeramisti kemm huma kapaċi dawn l-artisti? Joħolqu minn kollox, minn mejda sa platt. Jiffurmaw, ipitru jinfurnaw kollox bl-eżatt. Da Paul Haber, artist illi jagħmel skultura, illi se titpoġġa il-marsa fej dik l-istruttura. Jisema tislejba għal karozzi u n-nies illi se jgħaddu mill-marsa b'numri bla qis. Xi ġmiel tista' toħroġ minn ġebel ikkulurejt, jekk id-daqqa artist ikollok int flejt. U bil-ġebla Maltija, kemm tista' tagħmel affarijiet jekk ikollok is-sena? M'għandekx inkwiet. Min ħadet oħxon li tifforma kanċell? Sal-filugran biex jisir xi ġujjel. Paċenzja trid u wara ma tiżbaljax. U qasli kieku wara ma tinkorlax, Drab jew ġibs ma tagħmilx differenza jekk tkun bniedem tal-esperjenza. U minn hawn jien nixtieq nagħti kuraġġ li tfal u żgħażagħ li tal-futur huma r-raġġ. Tiddejqux tieħdu Snajja bħala xogħol għax għalikom ikun hemm post ukoll. Ħalli tant talent jibqa' għaddej u ma jintilifx ix-xogħol tal-idej. Wasalt jien. Wasalt. Biex nibdew. Nibdew. Aħna lesti, Sora Ġews, kemm inti tifel ħelu u gustus. Issa int mur dur dawra u apprezza Snajja ħalli jiena George immur inserraħ saqajja, dejjem inħof, dejjem għaddej, jiena George Lantej. Brav. U Sinjuri, għamilna features sħiħ bl-interpretazzjoni ta' George tal-mużew u minnaw aħna nafu li kien ftit ma jiflax, nawgurawlu il-fejqan ta' malajr.